Il-Malta Tourism Authority tiffoka fuq niċċa ġodda ta' turizmu. Waħda minn dawn il-niċċeġ hija fil-fatt l-esports. Attirajna lejn pajjiżna competition importanti ta' SuperNova. Din hija kompetizzjoni fejn l-aqwa gamesmen minn madwar id-dinja li jipparteċipaw f'online video games qed jiġu f'pajjiżna biex jipparteċipaw f'competition mill-aqwa. Din il-kompetizzjoni qed tattira lejn pajjiżna mal-4,000 turist li qed jiġu apposta għal din l-event u se tagħti coverage lill-Malta madwar id-dinja. This is in line mal-istrateġija tal-Gvern biex insiru base għat-teknoloġiji moderni u għal daqstant is-settur tat-turizmu qed ikkomplimenta l-din l-istrateġija.